Droflu Nikoloba Balint labet fil Hibernian Stadium is sebt meta ħamru Spartans u Gzira United ħadu punt kull wieħed u spiċċaw 2 bit 2 għalkemm kienu il li bdew saħithom kienu gżira li xrutjaw l-ewwel ballun ġollasti meta fis-7 minuta il frik ta' muskat kien imtajjar minn debono b'diffikultà. fl minuta l marun smarru fil-vantaġġ kien il-pass perfett lejn Riccardo Correa Duarte li mill-lemin fil-kaxxa ta' fal-ballun wara debono biex għamel l-iskor wieħed b'xejn. Fil-wieħed u 30 minuta ħamru Spartans għamlu l-iskor indaqs meta mill cross il-ballun sostitut Franklin Olanitori sasere li minn uddim kur mitta fa' xibka biex għamilom ujħed b'ujħed. L-Spartans damu jżommu id-dro 4 minuti bis, għalix fil-35 minuta kien Raffael Kuch soħna l-skurja t-tini għal-Marums u għamilom 2 b'ujħed. fil 40 minuta, ħamrun reġaw ġabu id-dro, meta din id-darba kien pedraki Jorġevic li minn nofs il-kaxa kbira bħu t-sabiħ, skurja t-tini u jħed għal-Spartans. Fittini l-qasima l-skurba stess bir riżultat finali kun Hamru Spartans tegen United 2, l-loba kontrollata mir referi Matthew De Gabriele bil be player tal-Loba kun Matthew Gullajmir, ta' Hamru Spartans